Sa tmiem din is-sena l-kumpanija Crane Currency ser taqleb l-operat tagħha ta' stampar tal-krona Żvediża mill-Iżvezja għal Malta. Żvelat dan il-Gazzetta Malta Today li notat kif l-2002 Crane Currency kisbet l-operat ta' stampar tal-krona Żvediża mingħand il-Bank Żvediż f'Tumba fl-Iżvezja minn fejn il-krona Żvediża kienet ilha tiġi stampata mill-1750. Però issa kienet kwotata tgħid il-President tal-kumpanija Anne-Marie Watson is-suq kompetittiv u l-kwistjonijiet ta' infrastruttura waslu sabiex il-kumpanija taqleb l-operat tagħha. Ma' żmien it-teknoloġija tal-karti tal-kreditu naqset l-importanza tal-flus stampati hekk kif illum it-transazzjonijiet bil-muniti niżlet għal 2% tat-transazzjonijiet kollha fl-Iżvezja. Minkejja dan kellim il-Bank Żvediż esprima d-diżappunti jew għal din iċ-ċaqliqa hekk kif l-istampar tal-krona kienet imdaħla sew fil-kultura ta' dan ir-reġjun. B'investiment ta' 100 miljun euro fi żmien sena, Crane Currency bniet l-impjant tagħha f'pajjiżna u fi frar li għadda nfetħet uffiċjalment fejn bdiet tħaddem ma' 300 impjegat u għandha pjanijiet ta' espansjoni.